في الدية تا يوم جديد ملبس بلينا، مشيت للكليتا من السيدة هبيبك، وطلعت الأوليا اللي من القدم شادت لعرف كبير الجميل اللي ما ينتمش تحسيبك. سيب حلو للشيرة تقويتك لراوك السيح من المبيت للطفلة تجايرو مارتون تعليم بالنكت ما يتفشكلوش قدام الموت والدفنة، ما يتفشكلوش متى يراوك مدندل فوق سالي بحرش لي يصير ترون تهنينا، وقت لي يلمخوا الجلوريا تيك تدي يلمخوا فيك فرج تاكل قلب هينا، فرج قديس ليملى التعبر بدية بيح باش أو كل اللوم قلبنا منية. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Kemm kera s-supervja. Illum se jgħidilna il-ktieb l-ewwel qari mill-profeta fuq dan li l-bniedem jaħseb li l-erf tiegħu huwa jagħmlu Alla tiegħu innifsu, is-supervja. Ġesu wkoll fil-Vanġelu llum jgħidilna kemm importanti li aħna inħallu kollox biex nimxu warajh, imma mbagħad hu jaf ipattilna. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maghfra. Ħaniċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Aħfrilna mulej tas-supervja tagħna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Aħfrilna Ġesu ta' kemm il-kelma tiegħek mhux dejjem għexnija fil-milja kollha tagħha. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba ma konniex xhieda verament ta' umiltà u li qegħdin nimxu warajk b'ġenerożità. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk, xerret fi qlubna l-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk niksbu l-ġid li wettna li hu aqwa minn kull ġid li nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: "O bniedem, għajt lill-prinċep ta' Tir, dan jgħid sidi l-mulej. Int kabbart f'qalbek u għedt jien Alla, jien qiegħed fuq tron l-Allat
f'nofs l-ibħra meta m'intix ħlief bniedem u mhux Alla u ħsibt li għerfek u għerf l-Allat. Arak, inti għeref minn Daniel, ebda moħba min mistura għalik. Berfek u bdenek int stanejt. Ħżint deb u fidda fit-teżori tiegħek. Bl-erf kbir tiegħek u bil-kummerċ tiegħek kattar ġidek u qalbek tkabret b'dan il-ġid. Għalhekk dan jgħid Sidi l-Mulej. Talli ħsibt li għerfek u għerf l-Allat, arani, se nġib fuqek il-barrarin. L-iktar nies ħorox fost il-popli. Jisiltu x-xwabel tagħhom kontra ġmil għerfek u jżebilħulek sebħek. Iniżluk fil-ħofra u tmut il-mowta jibsa tal-midrubin f'nofs ta' baħar. Tibqa' tgħid imbagħad jien Alla quddiem il-qattila tiegħek. Meta m'intix ħlief bniedem u mhux Alla f'idejn dawk li jdorbuk. Int tmut il-mowt ta' nies blaħtin f'idejn il-barranin għax jien tkellimt. Il-kelma tal-Mulej. Inraddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Ħadd ma hemm li jeħles minn idejja. Flimkien? Ħadd ma hemm li jeħles minn idejja. Jien kont ngħid kieku rrid neqridhom, tifkirthom inħassar minn qalb in-nies li kieku ma bżajtx miż-żebblieħ tal-għadu. Flimkien? Ħadd ma hemm li jeħles minn idejja. Li ma jaħsbux dawk li jaksuh u jgħidu bis-saħħa ta' jdejna rbaħna, mhux il-Mulej li għamel dan. Ġens bla ħsieb u nies bla fehma. Flimkien, ħadd ma hemm li jeħles minn idejja. Ħadd ma hemm li jeħles minn idejja. Kif jista' jkun li wieħed jiġri wara 1000 u tnejn iħabbru 10,000? Jekk mhux għax il-blata tagħhom beħħithom u l-Mulej telaqhom, flimkien ħadd ma hemm li jeħles minn idejja. Għax qribu jum il-qerda tagħhom fis jasal li hemm lesta lihom. Għax il-Mulej jagħmel ħaq lill-poplu tiegħu u l-qaddejja tiegħu iħenna lihom. Flimkien ħadd ma hemm li jeħles minn idejja. Sidna Ġesu Kristu li kien għani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, tassew ngħidilkom li l-għani se jsiba iebsa biex jidħol fis-saltna tas-smawiet. Iva, nerġa' ngħidilkom, eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna tas-smawiet. Id-dixxipli staġbu ħafna minn dan, qalulu mela min jista' jsalva. Ġesu ħares lejhom u qalilhom, għal bnedmin dan ma jistax ikun, għal Alla kollox jista' jkun. Imbagħad qabeż Pietru u qallu, tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk, issa x'se jmissna? Ġesu qalilhom, tassew ngħidilkom intom li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida, meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq it-12 tron u tagħmlu ħaq mit-12 tribù ta' Iżrael. U kull min iħalli l-daru u l-ħutu u l-missieru jew l-ommu, jew l-uliedu jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi, jerġa' jirċievi kollox għal 100 darba iktar u jieħu b'semu il-ħajja ta' dejjem. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu fl-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel.
Il-kelma tal-mulej Tifħir lilek Kristu. fil-Malti għandna espressjoni qawwija ħafna li tgħidlek. Is-superf lanqas id-dud tal-art ma jaħmlu, jaħarbu. Kemm kera s-supervja. U Eżekjel fl-ewwel qari ikompli jisħaq fuq din il-ħaġa. Int tkabbart f'qalbek u għedt jien Alla, jien qiegħed fuq it-tron l-Allat f'nofs l-ibħra. Meta m'intix ħlief bniedem u mhux Alla. U jkompli, m'hemmx għalfejn noqgħod nerġa' naqra kollha. U hawnhekk allura il-profeta Eżekjel qiegħed jitkellem fuq is-supervja tal-bnedmin li jaħsbu li huma l-Allat għax l-erf għandhom huma tant bravi. Forsi fi żmien Eżekjel ma tantx kien hemm bravi daqs kemm għandna llum. Illum għandna ħafna aktar nies li skoprew bl-intelligenza tagħhom tant toqsma fix-xjenza u tant fil-mediċina u tant f'kull kamp ieħor fit-teknoloġija u tant qegħdin nimlew rasna u rasna tikbrilna b'tali mod u manjera li verament qegħdin naħsbu li aħna l-Lat tagħna nfusna u m'għandniex bżonn aktar ta' Alla għax jien kapaċi infendi nimxi l quddiem mingħajr bżonn ta' ħadd. Jien Alla. Dik hija s-supervja li ħakmet il-bniedem sa minn hawn il-ħolqien. U iktar mal-bniedem ikompli avanza, iktar hemm it-tentazzjoni li l-bniedem jagħmel lilu nnifsu Alla tiegħu innifsu. Fl-aħħar enċiklika tal-Papa Iljun 14 li hija Magnificat Humanitas li jitkellem fuq id-dinjità tal-bniedem jgħid propju din il-ħaġa kemm il-bniedem għandu mill-nies tal-Babilonja meta qalu nibnu torri ħanilħqu s-sema bidejna u mbagħad kif reġgħu lura u rridu jerġgħu jibnu lura mill-ġdid il-Ġerusalemm fi żmien il-profeta Neħemija. U allura s-supervja li tispiċċa mill-istorja tal-Babilonja imma li terġa' tibda mill-qiegħ fil-providenza talla biex terġa' tinbena l-umanità. Ejjew nitolbu li aħna ma ninħakmux, ma nkomplux nozzu l-isfel fis-supervja tagħna li naħsbu nistgħu ngħaddu mingħajr Alla. U allura anke din il-kelma ta' Ġesu llum fil-Vanġelu nimmeditawha u nieħdu ħsiebha. Għax Ġesu qalilna tassew ngħidilkom li l-għani se jsiba qiebsa biex jidħol fis-saltna tas-smewiet. Iva, nerġa' ngħidilkom, eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed jisqani jidħol fis-saltna tas-smewiet. Hawnhekk l-għana li qiegħed isemmi Ġesu mhijiex għana ta' rikkezza kemm għandek flus, kemm għandek ġid, imma l-għana li inti taħseb li għax inti bravu, inti m'għandek bżonn ħadd u xejn, supervja. Hawnhekk dik hija l-għana. U l-ġemel li qed jitkellem minnu Ġesu hawnhekk mhux dak l-annimal li aħna nifmu bil-ħodba fuq daru. Il-ġemel kien ikun tip ta' ħabel oħxon li jkun magħmul ukoll kultant mix-xahar tal-ġemel. U għalhekk kienu jgħidulu l-ġemel għax kien ikun b'saħħtu u oħxon. U dak żgur ma jgħaddix minn għajn tal-abra. Allura Ġesu hawnhekk qiegħed jerġa' jisħaq bħalma saħaq il-profeta Eżekjel fuq l-umiltà. Kemm importanti li aħna ma nissupervjawx. Ir-risposta ta' Ġesu lil Pietru meta jgħidlu aħna ħallejna kollox. U jgħidlu Alla se jkun ġeneruż magħkom intom li ħallejtu kollox. U ngħiduha kif inhi din il-kelma ta' Pietru meta qed jgħidlu aħna ħallejna kollox u ġejna warajk mhijiex biss għal minu
saċerdot reliġjuż ta'. Dik hija kelma għal kull min qed jgħix il-vokazzjoni tiegħu, kemm inti miżżewweġ, miżżewġa, ġuvni, tfajla, jiena saċerdot reliġjuż, il-kol kemm aħna irridu nħallu kollox warajna biex nimxu wara Ġesu. Mhux biss l-affarijiet materjali, imma is-supervja tagħna. Dak li aħna naħsbu li aħna self-sufficient, suffiċjenti, m'għandi bżonn ħadd. Dak irridu nwarbuh. Nintelqu aktar fidejn il-providenza tagħna li jmexxi ħajjitna u li jurina it-triq tal-imħabba tiegħu. Bl-abbundanza, kif qal lil Pietru għall-mistoqsija tiegħu. U minn lest li jħalli kollox, jiena nagħtih bl-abbundanza. Dan huwa Alla magħna meta aħna nagħmluh tassew dak Alla li huwa t-triq, il-verità u d-dawl ta' ħajjitna. Ejjew issa flimkien impoġġu quddiem il-mulej it-talb u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja mulej, ħalli tibqa' turi lid-dinja it-triq tal-verità, it-triq tal-umiltà li twassal għall-għaqda sħiħa ma' Alla veru. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus mulej biex jinżgħu s-supervja tagħhom, jifhmu li jekk huma mexxejja huma bnies ta' responsabbiltà biex iwasslu l-umanità għal paċi u għal ġustizzja bis-servizz tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħalli ħafna jintelqu fidejk mulej fil-mument tal-prova, fil-mument tad-diffikultajiet. Jifhmu li huwa int biss u int waħdek l-għajn ta' kull ġid u barka u faraġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżies mejtin tagħna li pruvaw, nemmnu li pruvaw f'ħajjithom iwarbu kollox biex jażlu lilek ħalli issa jgawduk fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex aħna kuljum nirrevedu ħajjitna, nimxu aħjar fl-umiltà u ninżu is-supervja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna kemm tħobbna b'imħabba bla qies li tibqa' tieħu paċenzja bina fis-supervja tagħna u tibqa' turina t-triq tal-umiltà int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna noffrulek mill-frott li tajtna, int tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddu lek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu,
il-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur feddej, mamul bniedem mill-Ispiritu Santu, u mwieled minn Marija Verġni, huwa temm ir-rida tiegħek kiseb għalik poplu qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Is-smawiet Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-smawiet. imbirek Minn ġej fisem il-mulej. Ożanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mowt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennowk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u irradulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leun, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza l-Om Talla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka, il-Bejati Maltin u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-min u ħati għalina, u daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna
Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu nselmu l-paċi l-xulxin l-akbar. Ħaruf Talla li Tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, bis-sagramenti li tajtna, inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu t-tiba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana sma tal-tana ħlesejna
ويقف معنا. Glorja l-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu nikkontemplaw l-ewwel misteru tad-dbatija, meta Sirtani Ġesu Kristu kien ikkundannat għal-mewt u kien fl-ort tal-Ġetsemani jara l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-dbatija meta Sirtani Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
بركة انت فوسط النساء مبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-batija meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tad-batija meta s-Sinu ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, palma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna li jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, palma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa,
Mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tamatana. Slim għalik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan ir-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu, xirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, palma naħfru l-minuħati għalina, u naddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Qazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-murda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisi kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn għajla u teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja.
Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu, għatilina għaddeja tijek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe, slim għalik, ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Santa Elena, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.